ħanamlu oħra. Dan għandek persuna għek li qed ma jinflax fis-sodda bil-Ingliż tiġi he is jew inkella il-fażum. Bil-Malti hija Ġarra. Il-ġarra. Ta' zobbi. Le, dik meta tkun ħatibla l-ġarra. Atra tinta l-ġarra. Kważi, ora. Il-ġarra ġejja u sejra fl-aħħar il-gżer. Mela għamilna il-ġarra ġejja u sejra ġdidja mara sejra x-xogħol. Ma jaħdmu nisa. Fl-aħħar tinkiser allura il-ġarra ġejja u sejra fl-aħħar tinkiser. Tajba. Ora, faqal ora. Dak x'inhu fiex? Kont tal-ilma tad-dawl. Eżatt, allura huwa Kont. dak x'jedulu. Bil-Malti. Madonna. U għaw il-tila. Waiter. Le, ma dak mux waiter as-saċ. Servant, allora jiġi. Għaddej, fiex ħanajt. Għaddej. Kont għaddej? Dik xjedula fiex bl-Inglis, taf, dik jedula trapan. Bl-Inglis nadula drill. Kont għaddej nidrilja? Le, bl-Inglis nadula drill bit. Eżatt. Kont għaddej bit? Ok? Bitrak. All right? Lejk. Kont għaddej bitrak lejk. Le, kont għaddej bitrak Bitrak. Irfistu? Irfistu u għaffiċtu. Mela, ħalluru l-ek kolla flimkien. Kont għaddej bitrak irfistu? Dak il-liba? Għaddu għara, teħora.